Naħseb kienet għażla naturali. Rrid infakkar li fiż-żożija tiegħi meta jien kont nattendi l-iskola sekondarja u s-sixth form kien hemm gvern laburista, anzi kien hemm l-ar żmien ta' gvern laburista. Konna qed niffaċċjaw sitwazzjoni fejn kellna l-kriżi ekonomika u finanzjarja. U allura ridna wkoll fil-waqt li nkomplu noħolqu l-impjiegi, fl-istess kien ridna nassiguraw li l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema tagħna ma jiġux mit-tibsa. Qed nippruvaw illi nagħmlu dak kollu possibbli biex intejbu l-operat tas-sistema ġudizzjarja tagħna u diġà ħadna numru ta' inizjattivi fil-qasam ta' dialogu. Hemmhekk immissu mal-MCSD, il-Kunsill Malta l-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali. Dal-aħħar xi ħaġa importanti ħafna kienet it-twaqqif tal-Kumitat Reġjonali għal Għawdex tal-MCSD li issa ġie rikonoxxut bil-liġi forsi l-qasam l-iktar għall-qalbi u għall-qasam tal-familja, l-qasam tal-politika soċjali, fejn kull politiku jiena nemmen li kull politiku jilħaq il-milja tiegħu bil-ħidma tiegħu fil-qasam tal-politika soċjali. U hawnhekk fil-qasam tal-politika soċjali qed immissu mal-persuni l-aktar vulnerabbli. Iva, jiena lest li nkompli nerfa' b'responsabilità li il-politika il-fatt li tiġi elett intefa' fuqek ċertu responsabilità, però fl-istess kien huwa privileġġ ukoll, privileġġ li inti jkollok l-opportunità li tħaddem l-idejat tiegħek, li toħroġ b'idejat, li tatwa dawk l-idejat biex kif spjegajt tgħin tagħmel differenza fil-kwalità tal-ħajja ta' numru ta' nies.